Merħba għal episodju ieħor tal-podcast ta' Ġemma. It-tielet wieħed minn daw l-4 episodji fejn magħna rġajna għandna lil Misrut Xiberras minn Positive Parenting Malta u inaqdet magħna wkoll illum Miss Alexia Vella, id-Direttur Ġenerali mid-Diviżjoni tal-Istrateġija u l-Implementazzjoni fih dan il-Ministeru tal-Politika Soċjali. Grazzi tal-li naqadtu magħna. Fl-episodju ieħor tkellimna dwar snin bikrin, iktar bikrin ta' tfal bejn is-sena u 3 snin. Illum ħanitkellmu meta tfal jitlu skola u l-ispejjeż li tinvolvi din it-tranzizzjoni fejn tfal jitlu skola, forsi jibdew xi attivitajiet ekstrakurrikulari wara l-iskola. Meta tfal jibdew l-iskola, ngħidu, ħafna tfal jibdew ta' 3 snin jitlu l-kindergarten naqblu, l-ispejjeż jiżdiedu. Ġi għandek l-ispejjeż tal-uniformijiet, l-affarijiet tal-iskola. Xi pressjoni jħossu l-familji min-naħa tiegħek Ruth fejn tidħol Positive Parenting ma tinduru wkoll fuq Alexia min-naħa aktar tas-soċjal. Kif tarhom, kif tara l-ġenituri jirreaġixxu għal dawn l-ispejjeż? L-ewwel nett għax it-tfal iktar jibdew jifhmu. Allura ta' 3 snin meta imorru l-kindergarten anka jien naf sempliċement backpack iridu jażluh tal-karattru favorit tagħhom. Issa hawn ħafna ġifieri fis-suq inti tkun bil-għaqal li dawn huma tfal u m'hemm bżonn ittihom kollox, kull ma jridu u mill-aħjar. Ġifieri tajdaqdaq joħorġu minnu jekk inti aħna fil-kindergarten m'għandekx fil-maġġoranza ma jkollhomx ġili uniformi, mela anke affarijiet oħra li ħadd ixxilhom ħwejjeġ u hekk trid tiftakar li daw joħorġu minnhom. Issa jekk għandek skola bl-uniformi, trid tiftakar ukoll li billi daw it-tfal jikbru malaj, tajt isma' naħseb ftit biex mhux f'7 xhur jew kemm hemm jerterġa' tixtrilhom l-istess. U wkoll anka bħala lunch. Għandek tfal li ma jiklux kollox. Mela inti tittara li għalmenu li ħaddihom ma jinħellix. U vera. Tidra tfal xi ħobbu ma tihomx iż-żejjed u normalment xi jiġu lura mill-iskola da jerġgħu jiklu. Ġifieri Eżatt, tidra anke tfal tiegħek. Tidra tfal tiegħek u li ma jkunx hemm ħela importanti ħafna. Illa għaliex inti jekk ħatidra qisek tarmi għax dik ma toġobix u dawk flus marmija flus fil-ħela. Flus fil-ħela. Min naħa tiegħek, Alexia, il-budgeting meta daw it-tfal ikunu ħajtlu skola, kemm importanti għax inti jekk it-tfal ħajtlu l-iskola jgħidu daħlu f'Settembru fil-kindergarten u min jidħol anke fi frar, Ottubru frar. Naħseb huwa normali li l-ġenituri forsi jridu jnaqsu naqra minna biex jallokaw naqra din l-ispiża li ġejja għandhom iħossuhom guilty illi naqsu xi naqra minna biex imlew naqraw. Mela, l-ewwel nett naħseb il-koll naqblu li huwa perjodu ta' stress li forsi ma nkunux preparati għalih ukoll, imma tajjeb ħafna li aħna nippjanaw minn qabel. Jiġifieri nafu meta l-iskola ħatibda, meta ħajidħlu kindergarten, allura nistgħu nippjanaw. U naħseb iċ-ċavetta ta' biex naffaċċjaw l-isfidi finanzjarji hija li nippjanaw mit-tul minn qabel. Jiġri jekk nafu li f'Settembru ħatibda l-iskola, nibdew nippjanaw forsi minn wara s-sajf ngħidu isma' illum għandna vantaġġ l-iskejjel qed jagħtu l-lista tal-stationery qabel. Jiġifieri aħna nistgħu nippjanaw nixtru l-lista forsi anke ftit. U naħseb anke bħala ġenituri u familji tajjeb li inti tistaqsi ħalli tkun taf xi spejjeż tista' taffaċċja. Forsi anke jkun hemm spejjeż moħbija li inti ma tkunx taf bihom għal xiex m'għandekx issaqsi lit-teacher isma' bħala outings jiena kemm nista' nistenna outings, kemm irrid nagħti flus. Ħalli jien inkun nista' nippjana u anke nagħmel fond allokat għalih li hemm naħseb ukoll tajjeb hija l-prijoritajiet. Jiġifieri jekk inti taf li ġejja spiża l-aħjar li tgħid isma' jiena llum dan x'inhu l-bżonn. L-ewwel naraw il-bżonn u mbagħad naraw ix-xewqat u l-kapriċċi. Jiġri jekk nafu li t-tfal ħajbdew l-iskola lkoll naqblu li l-ewwel irridu naraw li jkollhom l-affarijiet, però rridu wkoll inkunu realistiċi u m'għandhomx bżonn ikollhom kollox mill-aqwa u kollox f'kull ħin. Jew kollox ġdid. Jew kollox ġdid. Eżatt, tista' tiċċekkja għandek kuġini jew ħutek ukoll u forsi basket għadu tajjeb. Fija hija xi ħaġa ħażina billi tiret imma l-pressjoni soċjali forsi
Iġġalek tħossok li hija naqas tramba llum il-ġurnata li l-aħwa jirtu minn xulxin, mentri qabel kienet ħaġa normali. Ħaġa normali, u li rrid ngħid ukoll qisu min jibgħathom skola tal-istat tal-gvern għandna xorti li l-kindergarten ukoll huwa b'xejn. Jiġifieri hemmhekk anke inti isek qed isserraħ rasek li m'għandekx għalfejn tħallas imma huma dawk l-ispejjeż biss ta' uniformijiet, forsi xi kod bażar, forsi xi Tazzi, għax anke l-kodba huma provduti wkoll. Eżatt. Ġifieri dik ukoll tnaħħi ħafna mill-istress jekk inti għażilt li tibgħathom tal-istat huma kindergarten tajbin ħafna u ħafna. U it-tfal jibdew jitalmu anka jissoċjalizzaw iktar għax issa ta' 3 snin jibdew jifmu iktar u ġvera u jibdew jiġu jirrakkontawlek anka x'qalet it-teacher u jerġgħu jagħmlu role play id-dar. Li huwa importanti immens għax għalihom l-iżvilupp tagħhom huwa importanti. Ġifieri imma rigward spejjeż wieħed għandu jippjana ġvera, jippjana u jwarrab. Kif qed tajt Ruth ukoll tajjeb li l-familji jkunu aware x'servizzi hemm. Jekk pereżempju hemm forsi finanzi li huma naqra iktar limitati, tajjeb li nistaqsu isma' jien eligibbli forsi għal skema 9 biex nieħdu l-uniformijiet u stationery, ħalli jiena nkun nista' anke nippjana jekk hemm servizzi anke jekk huma attivitajiet forsi li joffri l-gvern bħal daw l-extracurricular activities, tajjeb li jiena nara x'hemm available. Ħalli nkun nista' nqabbel u nippjana. Naħseb il-koll naqblu jekk jiena nkun nista' ntaffi mit-tensjoni finanzjarja. Ħatejn il-familja kollha. U dika koħan saqsijilkom l-attivitajiet u l-passatempi tfal aħna din ngħidu tfal mhux biss tal-kindergarten anke year 1, year 2, ġifieri 5, 6, 7. Nibdew jew min rid imur il-futbol, min rid imur il-basketball, min rid imur il-pjanu, min rid imur jisfen. It-tfal jekk jitolbuk biex tibgħathom ħadd tibgħathom. Naqblu ġifieri kulħadd ħajjipprova jagħmel l-aħjar, imma xi kultant ċertu ġenituri toħloq ilhom mhux ċertu ġenituri biss, imma hawn ġenituri aktar forsi mill-oħra li toħloq ilhom pressjoni finanzjarja. Kemm hija realistika illi jekk inti tfal jixtiequ jmorru 3 attivitajiet differenti inti tista' tibgħathom. Jekk inti tgħidulhom isma' tridu tagħżlu minn 3 tridu tagħżlu 2. Hemm hija ħaġa ħażina hija l-ispejjeż kbar u jekk daw ħajmorru jilagħbu l-futbol tixtrilhom il-ballun, iż-żarbun, il-gear, u mbagħad jgħidlek isma' jiena apparti minn hekk irid immur pereżempju nisfen. Daw kollha spejjeż. Suġġerimenti minn naħa tagħkom kieku tagħtu lill-ġenituri. Laqas xejn, mhumiex affarijiet, mhijiex ħaġa ħażina li inti tgħallem it-tfal li jridu jagħmlu l-għażla. Il-ħajja mimlija għażliet. Jistgħu jkunu huma adulti u jiġu f'dik is-sitwazzjoni li jiena ma nistax nixtri karozza u mutur u xi ħaġa oħra. Imma u għandi lawn, imma rrid nagħżel. Jew il-lawn, jew il-karozza, jew il-mutur. U dawn huma affarijiet li tallimhom minn meta jkunu żgħar. Jista' jkun li inti tgħidilhom isma' ejja nibdew wieħed ħalli nara tkomplix. Jien nisma' ħafna ġenituri li jgħidulek isma' bejtilhom 3 affarijiet, pereżempju arti, ġimnastika u futbol biex insemmi 3 affarijiet komuni. L-ebda wieħed ma baqa' jmur għax aqas beda jlaħħaq bil-ħin u hekk. Forsi hawnhekk inkompli ma' Ruth ukoll tajjeb li l-ġenituri saqsu biex jagħmlu prova. Jekk ħanibda jiena ħanibgħat it-tfal tiegħi f'klass tal-futbol, ma neħilx l-ispiża kollha ngħid isma' ħansaqsi nistgħux nagħmlu prova. Mbagħad inkunu nistgħu naraw xi jrid it-tifel jew tifla. Għax naħseb inti tkun kif qed tajt tajjeb inti Daniela li inti tkun appassjonata u hekk isma' nibagħtu da. Imma fil-verità ma tkunx qed tagħmel pjaċir jekk inti tara li t-tfal imbagħad mhux ħajlaħqu mhux ħajkomplu għax imbagħad iktar jibdew iħossuhom ħażin li isma' għax il-mami jew id-dadi ħajgħidilhom isma' u titturihom it-tfal, titturihom u trid trabbihom b'mod responsabbli. Isma' di mhijiex b'xejn, jiġifieri jiena biex nibagħtek, irrid mill-ħin tiegħi, irrid iwasslek, irridu il-petrol fil-karozza, irrid noqgħod barra nistennik, jiġifieri nagħmluha.
Imma Tkun committed, ħanejdu. titkun committed u li jekk se tibdija, Ħatkomplija. ħatkomplija. Parti wara l-żmien tal-prova, ħanejdu, Eżatt. Jiena nemmen ħafna wkoll fid-deċiżjonijiet tagħhom, ġifieri jiena pereżempju it-tifel tiegħi provajt nieħdu diversi attivitajiet u qatt ma qatt. Mbagħad għamel sena jgħid li jiena rrid nidħol mal-Scouts, jiena rrid nidħol mal-Scouts. Daħaltu mal-Scouts u għadu mal-Scouts għax hija xi ħaġa li joġbod lilu. Eżatt. Kemm huwa importanti li nagħtuhom widna. Għax hekk inti għax hekk huma jażlu xi ħaġa li jridu huma, forsi hemm iktar ċans li jkompluha u li aħna l-flus li investejna fil-verità investejnihom sewwa taqblu li għandna nisimgħuhom lilhom. U ġili jmorru ħabba l-ħbieb. Ġili jażlu xi ħaġa ħabba l-ħbieb, mhix ħaġa ħażina, mhix ħaġa ħażina, però jekk inti il-ħabib tiegħek idoq il-pjanu u inti m'għandek l-ebda laqas widna, ma tagħmilx sens. Issa, jekk inti mbagħad il-ħabib tiegħek imur il-futbol u inti vera ma jogħġbukx u tħobb il-karozzi. Inutli ħanibatu l-futbol, ġifieri inti it-tfal tittigwidhom. Demm inti għalfejn titmur. Jekk inti m'għandekx dat talent, għalfejn titmur. Ejja nsibu xi ħaġa li forsi Ejja nsibu xi ħaġa li inti inklinat għaliha. Jew jekk inti titmullarti għax il-ħabib tmullarti u laqas taf tpenġi kaxxa biex taf kif mhux taqtalhom qalbhom ta' imma aħna tfal inkunu nafu għal xi inklinati, ħalli tgħidlu ejja ħammorru u waħdu jgħidlek. Forsi jidduna waħdu biex ma tweġġawx. Però rridu tfal nurhom li inti meta tidħol għal xi ħaġa. It's a commitment. Tkun responsabbli għaliha, jiġifieri fil-waqt inti qisek ma' tfal qed timxi il-ħin kollu fuq ħabel u tipprova tiġġagilja dak il-bilanċ. Il-bilanċ huwa l-iktar ħaġa importanti fil-ħajja f'kollox. Jiġifieri waqt li tħallihom jagħmlu l-iżbalji tagħhom għax dik hija importanti, però turihom ukoll li jisma' dak li żball għandu wkoll konsegwenzi, ġifieri aħna l-ħaqna ħallasna u issa l-flus marru hemm u biex nagħmlu xi ħaġa oħra rridu nistennew. Jiġifieri ħalli huma mhux qisu jgħodu xi ħaġa for granted u jwek ma komplejtx daħna. Sa tibgħat x'imkien għax il-verità il-ħajja mhix hekk. Il-ħajja mhix hekk hux vera. Ekku bħala ġenituri però għandna l-obbligu wkoll li inti tara li tfal qegħdin jipparteċipaw f'kull deċiżjoni, ġifieri inti saqsejt jekk għandniex. Ninvolvuhom. Nixtieq nagħmilha ċari ma li dan huwa obbligu tagħna li aħna niċċekkjaw it-tfal x'jixtiequ però nfehmuhom iż-żewġ naħat li hemm il-commitment. Imma li naraw li tfal anke f'deċiżjonijiet żgħar ovvjament illum x'ħaniklu u forsi nsaqsu x'għandhom aptit it-tfal, ġifieri t-tfal inkunu qed indarruhom ukoll li jisma' inti hawnhekk tista' tiddeċiedi u għandek vuċi però mhux li għandu vuċi mbagħad ma nisimgħux. Jekk jiena llum it-tifel talabni li nsajjar l-aġin u ma nistax, irrid nerġa' nispjegalu isma'. Illum konna ħanamlu xi ħaġa differenti imma nistgħu nieħdu l-aġin għada. U dan l-aspett naħseb jien ta' komunikazzjoni kontinwu ma' tfal li anke fejn tidħol mhux biss il-kapaċità finanzjarja li nibdew ninvolvu it-tfal f'deċiżjonijiet żgħar u anke nrawmuhom ċertu valuri bħal pereżempju li tistenna kif dittejt Rut ma nistax nixtri karozza jekk jien laqqas għandi biex niekol, ġrid ikollna ċertu anke valuri kemm ta' stennija li inti titġemma imma valuri wkoll li għal kull għażla għandek konsegwenza. U naħseb l-aspett ukoll tal-ippjanar jekk nistgħu inrawmu daw l-affarijiet fit-tfal. Meta jkunu żgħar. To be honest nistgħu ma ngħidulhom xejn għax l-eżempju li huma li ħajaraw it-tfal. Ġifieri jekk it-tfal ħajaraw il-ġenituri tagħhom iġġemmaw, jistennew u jagħmlu għażliet għaqlin, it-tfal ħajjieħdu dak l-eżempju u jkollhom il-ħiliet għal ħajja tagħhom iktar il-qudiem. Ġieli ta' nara ġenituri fis-supermarket u tammirhom għaliex it-tfal ikunu jridu xi ħaġa u jgħidulhom le għax nafu li mhux faċli ħafna mhux faċli għax huma jafu li qegħdin f'post pubbliku, jafu li jistgħu jimbarazzawk, jafu li hemmhekk inti mhux ħadd tkun is-soltu kif tkun id-dar u jekk tgħidilhom tagħha jew hekk forsi ma tagħmilix imma tkun iktar naqra iktar preżentabbli u iktar kawta, allura jażlu l-mument. Imma ġieli jkun hemm ġenituri li vera nammirhom jgħidulhom le xtrajtlek diġà u mhux ħanerġa' nixxilek. U dawk huma l-ħiliet u li għandhom. Eżatt. Jiena t-tifel tiegħi pereżempju jiġi magħna s-supermarkets u nixtru jibda jara l-prezzijiet. Tgħidx kemm sar japprezza iktar u
fil-verità jgħidli ma rridx naħli ma. Għax minn meta bdejt nieħdu s-supermarket u beda jara fil-verità kemm tiswa. Per eżempju kien jgħidli ma li biċċa filit għandi btifel, mela l nagħmlu għal-filit. Meta beda jiġi miegħi jara u jara kemm jiswa, issa saret jifhem aħjar fina nħoss li l-fatt li nieħdu għammana s-supermarket hija tiring u naqbel u jibdew għadbulek kollox ġotroli, ġifieri. U terġa' tnaħħi. Ġifieri naqbel, imma naħseb hija importanti immens biex huma jifhmu kemm jiswew l-affarijiet u jekk. U jibbudġettjaw. U x'injaraw deċiżjonijiet jieħdu. Eżattament, ġifieri jekk inti tixxi din iċ-ċokkolata jew din, jew dik, jew inkella għandek ħantik per għal-mod tal-kelma ħana eżempju €2, u bitaw €2 tixxi xi ħaġa li issa jekk inti wise tixxi 3 affarijiet, jekk inti għadek ma tallimx kif tkun wise tixxi waħda. Imma hija Mbagħad hemm il-konsegwenzi, jekk xtrajt waħda u bqajt bil-ġuħ. Eżattament. Irridu ninvolvuhom f'kollox, anke nħoss li vera ngħidlek jiena li toħodhom jixtru miegħek mhijiex faċli naf. Imma sakemm jidraw. Hemm pressjoni oħra li nħoss li bħala ġenituri jintaqgħu ħafna magħha hija keeping up ħanejdu hekk, speċjalment fejn jidħlu bl-imbirkien festin il-party sewwa, daw dejjem isiru aktar estravaganti fejn qabel kien ikollok il-musical chairs illum ikollok minn kollox, aw fil-verità mhux kull ġenitur jista' jagħmilhom daw. Forsi xi pariri għal ġenituri li jħossu dil-pressjoni li jridu jleħqu ma' ħaddieħor u forsi ma jistgħux jleħqu ma' ħaddieħor. Illum fejn jidħol ejja ngħidu hekk catering ngħidulu veru fejn ħajtmiss ma li kellu xogħol. Eżattament. Il-prezzijiet jiġu kolja u forsi mhux kollha l-ġenituri jistgħu jaffordjaw, però hemm mod ġvera, jiġifieri tal-proċetti hija xi ħaġa sabiħa għaliex tismagħhom jgħidu li jagħmlu tal-klassi bejniethom, allura jekk inti ma taffordjax tagħmel wieħed waħdek l-iskejjel ukoll qed jieħdu ħsieba dik. U tal-birthdays inti m'hemmx bżonn tmur fuq xi ħaġa tkun ġo xi sala jew illum anke jekk tajt isma' nagħmlu piknik mat-tfal u tivvinta xi ħaġa iġibilhom cake, jiġifieri ma tridx tħossok li inti obbligata tagħmel bħal ħaddieħor u wkoll ta' venues li joffru anka l-ikel u ma tħallas tal-venue pereżempju, jiġifieri u jkollhom anka xi animator. U ikun vera ta' pjaċir għax imbagħad inti fl-aħħar tal-parti forsi tihom dik li ngħidula l-borża mimlija. Eżatt. Naħseb hekk ukoll ma nkunux qed nollu l-aspettattivi ta' tfal iż-żejjed għax jekk immaġina jien tal-proġett nagħmel tieġ qabel. Immaġinaw meta din it-tifla tiġi biex tiżżewweġ l-aspettattivi tagħha, irrid tajjeb li anke l-affarijiet sempliċi jintuhom il-valur u naħseb li tajjeb anke mill-esperjenza tiegħi l-iktar affarijiet li niftakru fit-tfulija tagħna huma il-mumenti sempliċi li jkollna mal-familji tagħna kif qed tajtru. Dika kienet ħaġa oħra li kont ħankellimkom fuqha hija l-attivitajiet tal-familji ma bispejjeż kontrollati. Jiġifieri minflok immorru niklu kull nhar ta' ġimgħa Sibtu Ħadd, forsi mmorru nagħmlu piknik kif qalet tajjeb Ruth. Piknik ġo xi park jew fejn il-baħar. Sajru xi ħaġa flimkien. Sajru xi ħaġa flimkien dikor, ġifieri tfal tinvolvihom waqt li tissajjar fiċ-ċina tagħmel attività tal-familja. Imma fl-istess ħin qed ukoll tagħmel l-ikel u f'mumenti hekk ikollok anke ħinijiet fejn ikollok konverzazzjoni, tibni connection, closeness, jiġri qed toħloq mumenti ta' kwalità. U memorji, ngħidu kif inhi xkun ikoll ngħidu ħażin ta' ħadd pjaċir imur ikoll ristoranti, ġifieri rilassa naqra, ma meta tiġi toħodhom anke barra fin-natura, daw il-postijiet toħloq il-memorji. U aħna ġifieri anke fejn baħar u għandek għażla. U anke jekk forsi ġibilhom ftit tfal id-dar, vera llum forsi ma ċandna dak l-ispazju li kellna qabel, imma tgħid forsi għażilt 4 titfal jew 5 l-iktar li jkunu li jmur tajjeb magħhom. U tajt għamil xi ħaġa wkoll id-dar, jiġifieri m'hemm bżonn isek. Jien niftakar il-birthday li sbaħ mument tiegħu kien ikun meta kienu jtuni l-kejk
Ommu missieri u tamlu ommi biex nieħdu miegħi l-iskola u naqsmu ma tal-klassi. Ġifieri ma kien ikun hemm xejn ta' barra minnaw imma l-fatt li inti samtu ma sħabek għat iddur fil-klassi għattati l-teachers jew l-sisters biċċa kejk u kullħat jawguralek. Dawk huma vera momenti sbieħ li tibqa' tiftakar. Ġifieri m'hemm bżonn ninkunu u naf tali ħafna mijiet jagħmlu il-banz u hekk u jtuhom l-om magħhom. Ġifieri għadha tradizzjoni ħelwa ħafna. Ħafna hekk iva tfal jħossu jieħdu pjaċir għax hija l-birthday tagħhom ħosshom importanti u xekk. Ġifieri xi ħaġa vera sempliċi mhix xi ħaġa kbira. Eżatt, u biex ħaġa tkun sinifikanti m'hemmx għalfejn nonfqu ħafna flus. Dik hija għax xi kultant tibda tara ċertu affarijiet fuq il-medja soċjali u kif qedna t-tfal jaraw ċertu affarijiet okej mhux ta' 3 snin imma jibdew jaraw, jibdew jifhmu u jibdew jiġu għand il-ġenituri għax għamlu hekk u dak għamel hekk għax qabla ma jridu l-pressjoni jħossuha. Imma il-fattu għalli mhux kulħadd għandu l-istess Le, ma jien naħseb li tiddiskuti ma' tfal. Li tgħidilhom isma' aħna jekk nagħmlu hekk mhux tajjeb ara ħanixxilek hekk ħajkollok il-kejk. Ħammorru f'piknik jew fej il-baħar, ħajġu it-tfal. Ġifieri aħna anka t-temp tagħna jippermetti ħafna li jkunu barra. Jippermetti ħafna. Ġifieri titħaddem naqa' rasek għax jekk inti il-finanzi ma jwaslux, taċ titqanżaħ bil-Malti biex tipprova tagħmel bħal ħaddieħor. Titmiet saqajk skont it-tapit li għandek. Akkujak, għax l-ħar mill-axħar il-kontijiet. Inti tħallasu. Huwa taħsbu li huwa possibbli li l-ġenituri jżommu ambjent pożittiv bejn tiġġagli għax-xogħol u l-istudju u l-extracurriculum activities ta' tfal u l-ispejjeż finanzjarji. Huwa possibbli, jiena nemmen li huwa possibbli iva. Ħanajdlek, l-istress hemm ikun. Ġifieri jekk jiena ngħidlek isma' ma jkunux stressed, nkun qiegħda ndaħħal rasi fir-ramel. Inti l-istress jiġi anka jekk sempliċement sejra holiday, mela tippjana titħallas il-holiday, trid tagħtihom holiday tgħid forsi darba fis-sena u anka dik m'hemm bżonn nimmorru kull taf kif għaw venues għalin ħafna. Imma venues inqas għalin li xorta jihdu pjaċir mhumiex il-bot u it-tfal l-aqwa li qegħdin miegħek qed jieħdu pjaċir qed jaraw xi ħaġa ġdida, jagħmlu l-memorji. Ġifieri inti u tajt tisma' dan qattaw qisu ħin ta' kwalità mal-familja nkunu kollha. Imma l-istress semmijat, inti jekk fuq ix-xogħol, it-tifel jew t-tifla għamitlek ma tiflaħx, mhux bil-fors ħad tkun stress u tiċċempel il-boss tiegħek, mhux kull employer ħajifmek. U allura inti ġa stress li ma jifilħux m'għandekx mod min tħallihom, tiċċempel il-boss tiegħek, tittara kif ħadd irranġa, li tlift illum tiġġibu għada. Ġifieri aħna mal-gvern għanna ħafna benefiċċji, x'għandek remote working, għandek flexi time. Ma mhux kulħadd hekk. Imma mhux kulħadd hekk. Qegħdin jippruvaw idaħlu anke affarijiet oħra, anke bħal pereżempju miscarriage leave, allura inti forsi għandek l-ewwel wilt u mbagħad ġralek hekk, allura għandek naqra breeder issa li għandek naqra leave iktar. Apparti il-support emozjonali li aħna nofru bħala Positive Parenting Malta. Ġifieri l-istress hemm ikun. Issa inti kemm tiflaħ timmanġja dak l-istress. U kemm ma żidux ukoll għax jekk aħna ħanibvintaw li ħansifru 6 darbit f'sena flok f'darba. Hemmhekk ħanoħolqu ħafna iktar stress. Eżatt, ġifieri iva għall-mistoqsija tiegħek iva nemmen li tista' tagħmel trobbija pożittiva anke jekk ikun hemm daw l-stressors kollha li inti taħdem, forsi tittieħu tfal. Tissib il-bilanċ tiegħek. Tissib il-bilanċ mhijiex faċli. L-ispejjeż finanzjarji ma nemnux kemm jaffettwawna emozjonalment. Ġekk aħna daw ħankun qed inkomplu niffidjawhom u nżiduhom, u mbagħad jiena flok nagħmel sija xogħol irid nagħmel satejn, inqas ħin ta' kwalità ma' tfal, iktar stress, iktar konflitt, allura naħseb jien li taħseb tajjeb minn qabel u tgħid isma' jinsaw nifla. Aħjar tkun forsi
jien naf piknik imma f'moħħok mistrieħ billi tkun f'xi lukanda lussuża u xorta ma tkunx qiegħda ferħan. Ħafna jgħidulek u l-flus ma xejn laqgħu li għandek saħtek. Ma forsi ħafna nies ma jifhmux għax ma jkunux għaddejjin minna li il-problemi finanzjarji eventwalment ħajaffettwawlek saħtek. Għax huma stress jaffettwawlek is-saħħa mentali tiegħek. Jiena nemmen ukoll korreġuni jekk ħa niżbalja. Qed nitkellmu fuq tfal ta' bejn 3 snin u l-10 snin. Il-qofol biex nibdew nagħlmuhom fuq il-finanzi, fuq l-għaqal, taqblu miegħi li huwa il-formazzjoni ta' tfal tibda minn meta jkunu iżgħar. Imma meta inti għandek minn 3 snin sa 10 snin, il-formazzjoni tagħhom hija importanti ħafna illa li dak huwa il-bażi pedament. Eżatt, li inti tfal qed jiffurmaw il-karattru tagħhom. U kemm f'karattru, kemm fuq finanzi, kemm fuq kollox, u kif isolvu l-problema, kif tiddilja mal-istress, kif tikkalmuhom, kif jikkalmaw lilhom infushom. Jiġifieri huma dik ngħidula self-regulation, mhux vera. Jiġifieri inti l-tfal qiegħda trawwimhom biex daw għada pitada ikunu indipendenti u ħajdiljaw mal-ħajja tagħhom. Issa xi kultant u diġġeni nitħata xi ġenitur għandu rasu jibsal xejn tgħidlu u bad ngħidilhom isma' intom m'intkomx raskom radba laqqas. Ġifieri, it-tfal xi kultant ikunu l-mera tal-ġenituri. U ġvera, ġifieri. U jimitawna ħafna it-tfal, aħna l-mera tagħhom. U it-tfal għax di rrid ngħidha, rridu nofrulhom ħafna mħabba. Jiġifieri dik li sa għax inkella toqgħod fis-sidhom, għax inkella jabbużaw minnek, għax inkellek. Mu veru xejn. It-tfal irridu narruhom ħafna mħabba, irridu tirrispetta l-opinjoni tagħhom anke meta jkunu żgħar. Turihom jekk m'intix taqbel magħhom, ifhimni, naf x'għedt imma jiena ma naqbilx miegħek għal di u għal di raġuni. Issa inti aħsibha kif trid imma jien dik ma naqbilx magħha. Biex inti dil-komunikazzjoni anke meta jkunu kbar. Tiftaħ it-triq għall-komunikazzjoni. U anke meta jkunu adulti tat-tfal għax xi kultant nibdew ngħidu l-aħwa Marelli taħsibek jew tagħmel hekk imbagħad tirrealizza li inti ikunu jixbħu lilek għax tagħmilha inti. Ġifieri u meta it-tfal turihom li inti tħobbhom kif huma u m'intix tippretendi li daw jekk għandhom limitazzjonijiet tagħhom imma inti tridhom imorru għal xi kors tqil meta daw ma jistgħux. It-tfal tant ikunu sikuri fihom infushom, tant isibu dik il-paċi għax minn suppost iħobbhom iħobbhom. Ekku. Min-naħa tiegħek Alexa trid xi ħaġa fuq il-fatt li nibdew nagħmlu daw id-drawiet fit-tfal żgħar. Kif qed tgħid. Ruth l-eżempju jkaxkar, jiġifieri vera llum forsi nitfgħu ħafna pressjoni fuq l-iskola, iva tfal ħajjitalmu l-iskola għandhom ikollhom il-ħiliet finanzjarji, il-kapaċità finanzjarja fl-iskola, imma il-fulkru kollox huwa id-dar. Jekk jiena ħanara l-mami tiegħi iġġemma is-sajjar biħsieb, jiena daw l-eżempji ħanoħodhom miegħi u ħankun qed nimmaniġġja l-ħajja tiegħi bl-istess kif rajt il-ġenituri. Jiġifieri hemmhekk naħseb għandna obbligu biex anke l-itfal inrawmuhom u tajjeb ukoll li nibdew anke skont l-età tagħhom indaħluhom fl-għażliet għax dan mhux ħadd tmur tiddiskuti l-problemi ma' tfal u tajjeb li ma jisimgħux daw it-tip ta' problemi għax it-tfal jinterpretawhom mod ieħor. Imma billi nibdew infehmuhom forsi bejn bżonnijiet u xewqat l-importanza tal-għażliet, il-konsegwenzi tal-għażliet skont l-età naħseb jien dak huwa obbligu li għandna u li fl-aħħar mill-aħħar ħajkun qed isarraf biex ikollna tfal iktar responsabbli u anke kapaċi jmaneġġjaw il-ħajja tagħhom u jkunu iktar reżiljenti. Preżenti, sikuri. Importanti Daniela x'illum it-tfal għandhom ħafna opportunitajiet li jmorru barra. Illum titkellem mal-ġenituri kulħadd kważi jgħidlek it-tifel jew t-tifla qegħdin barra qed jgħixu esperjenza. U daw il-ħiliet għandhom bżonnhom illa għaliex fil-maġġoranza meta jkunu joqogħdu barra kollha jridu joqogħdu ma' xi ħadd ieħor
Iri jitalmu jqasmu U hemmhekk jiftakru kif kienu jgħixu x'ħili Tridu jkunu Eżatt, konfidenza, eżatt, inti eżatt. dan it-tip ta' talim, dan it-tip ta' tarif jitik il-konfidenza. Konfidenza li ġorna miegħek tul ħajtek. Jitalmu jaħsru Ejjeċ, l-ħwejjeġ, għamlu jitalmu kollox. sajru, jitalmu kollox. Jitalmu l-valur ta' kif jitalmu japprezzaw dak li kolli kellhom qabel li kienu jsibuh leh. Eżatt. Nirringrazzjakom ħafna tnejn, nerġa' nirringrazzjak Ruth tat-tielet darba tal-li kont magħna u Alexa tal-li naqgħod magħna llum. Seguna l-episodju li jmiss fejn ħanitkellmu fuq l-istadju li jmiss. It-tfal ma nibqgħux daqshekk tfal minn 11 sena sa 18 meta jibdew iqarbu lejna iktar indipendenza finanzjarja. Grazzi ħafna. Inħeġġiġkom tagħmlu follow, like jew subscribe sabiex iżommu ruħkom informati u kif ukoll aġġornati fuq l-episodji li jmiss.